Irridu nibdew mill-bżonn. Jekk imorru lura meta l-elettriku kien għadu mhux ivvintat, l-unika sors ta' daw li kien jeżisti kien ix-xemx fil-għodu u l-qamar bil-lejl. Dawn kienu imperattivi għall-bniedem bikri u l-attività tiegħu. Malli jkun hemm ix-xemx isir ix-xogħol, malli tinżel ix-xemx jieqaf kollox. Issa ħallija li hemm nies li labi x-xemx u laqqas bil-qamar ma jaħdmu. Sorsi tad-dawl bħan-nar setgħu itgħulu l-ġurnata tal-bniedem u anke jipproteġuh minn dak li mhux jara bħall-annimali u perikli oħra bil-lejl. Jekk inħarsu lejn il-katakombi li għandna u Malta, nindunaw li hemm postijiet maħsuba apposta biex jitpoġġa l-musbieħ li kien jaħraq iż-żejt. Tista' tgħid li kien l-ewwel light fitting. Xorta, is-sors tax-xemx baqa' importanti u dawn nistgħu narawh mitwieq ikbar li kienu jibnu fil-palazzi il-kavalliri. Kollox beda jinbidel meta fl-1709 fl-Ingilterra vvintaw il-gas lamp u din waslet l-Amerika. Minn hemm beda jitqassam il-gas fid-djar li hija l-eqreb sistema tal-mod kif jasal id-dawl għandna llum. Fil-bidu tas-seklu 19 ġew ivvintati l-ewwel electric lamps, imbagħad il-butot 30 sena wara. F'Pariġi fl-1840 ġew ivvintati l-arc lights jew il-limelights biex jintużaw fit-teatri. Fl-1860 ivvintaw il-fluorescent lights biex sa fl-aħħar jasal Thomas Edison li jivvinta l-carbon filament incandescent light bulb li imbagħad saret il-bozza kif nafuha llum. Thomas Edison kien importanti għax minn warah id-dawl ħaxejra kompletament ġdida. Il-bozza dejjem di tmur il-qudiem, wasalna l-metal halide, neon lights, sakemm finalment illum għandna l-LEDs u dejjem jaħlu inqas u jiswew inqas.